isma' nirringrazzjak li qed tisma' lili u napprezzak jekk rajtni nikberax mill-bidu ilek issegwini. Din għalik li bqajt mexxili ismi u semmini u tibqa' fidilejja xiġri qatt ma titradini. Inti tinspira lili b'dik il-ħeġġa li tesprimi u tibqa' tini s-saħħa nasal bżira li ma tixħallini. Bħal-Kurt Cobain bil-kuraġġ tiegħek jinsejjer nexxieli nagħmel dan it-tir ġo moħħi qabel ma jispiċċa ħini. Wieħed mill-ftit pariri li ġie għaddili xi ħadd minkom kien inħobb lili jien nifsi għax dik it-tafili ġrieħi qodma biex inħolli l-katin inħares lura bit-bissima nibqa' mixi dritt u nieqaf jisobini u dit talima ħatta u dik lestini biex inkompli neleb iktar sfidi li l-ħajja tistatini u nippersisti sakemm ġismi iċedili id-destinet nikbu bil-pinnat nifid l-vina nixxirrimi minn fuq l-iskrin għalhekk jien niderbili għax il-passjoni tiġi nfixkla m'egoizmu u naħseb dik fottini biskull taqbila li ħarbix xejn ma jiddispjaċini u jekk taf xi ħadd li merini nħeġġek issellili xi kultant narani wis ġentili għax issa kbirt u fimt li ġod id-dinja sara wis ċakbini u naħseb dik turini li d-disciplina li missieri tani kienet kif kienet baqa' tisservini. Ejja ħaselfek tas-salħun forsi waslek x'imkien ħares minn dawn l-għajnejn ħassib taf kienu vera jien. Ejja viċin ejja tgħidlix miskin jekk tibżajb għall-bot għax bistrappat titla' iktar son. Qabel ma s-siparju jitla, noqgħod nifantasizza nanalizza kif wasal sound, niftakarni nibda, immaġinani nispjegali l-familjari li se nagħmel dalli qed qudiemkom nagħmel fuq il-palk bħalissa. Aħjar li nidħaq, issa immaġinani tlaq mid-darb li kbar verità ngħajjat mal-ħidma u l-ħidma tkun li mur dizzan tidrin u nagħmel diska l-paħa ħares bikra u jħassarli u jien nippjana iktar fuq hekk li fnisa flus xogħol bis-sittama sitta sagrifiċċju l-araq jagħmlu l-ħaġa tiswa nismakom tkantaw biċċa miegħi speċjali għax kelli jinħoss kollox biex wasal fejrit bħalami li qasandu stikka bek min jaqla l-ħara maddu xjaffetwani tikka għasmajtar u l-kranju wissa sar li briksa is-soċjetà tagħmel l-aqwa li tista biex talaq li ħalqi għaliex tibża ma li tara r-realtà ma wiċċa jienu man bħalek m'għandi xejn aħjar jew isbaħ Malti pur minn bur marrat nitgħallem milli nara u nisma' Alla tani ċansi nagħmel bidla b'kitba li jitġal xi ħadd ipparalizzat jinħallu jagħmel zifna in-nifs xi darba jispiċċali iżda li mhux beżani għax ġismi jisparixxi pero l-arti tibqa' walissa ħan irriskja sakemm għadni niflaħ biss ferħan għax il-paċi ġewwa qalbi ksibda. Ejja ħaselfek tas-salħun forsi waslek x'imkien ħares minn dawn l-għajnejn ħassib taf kienu vera jien. Ejja viċin ejja tgħidlix miskin jekk tibżaq għall-bot għax bl-istrappat titla' iktar sod. Illa Best & Co. u sinjuri biex nagħlqu xtaqt